Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Aqda Repubblika immexxija mill-establishment nazzjonalista komplit għaddejja bl-attakki tagħha kontra il-Prim Ministru Robert Abela f'attività fil-Belt. Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina u d-Deputat Carol Aquilina għall il-pajjiż irid jeħles mill-Prim Ministru Robert Abela. Indika li hawn xi bżonn ta' instabilta fil-pajjiż fi żmien li Gvern Laburista qed ikompli joħloq l-aqwa stabilta fl-Unjoni Ewropea kollha, inkluż miżuri kontra l-inflazzjoni u l-kriżi tal-enerġija. Fl-istess attività ta' Repubblika u bl-istess ton arroganti, il-Viċi President ta' din il-fera tal-Establishment Nazzjonalista Alessandra Di Crespo indirizzat hekk lill-Prim Ministru. Sur Prim Ministru, ippermettilek ngħidlek din. Qedtilek ukoll bħallum sena. Qatt tasal tiegħek ukoll. L-istess attività tal-Aqda tal-Establishment Nazzjonalista indirizza wkoll Manuel Delija, l-ex Chief of Staff tal-ex Ministru Nazzjonalista Austin Gatt. Ma dawn fuq il-medja soċjali ingħaqad anke Godfrey Leone Ganado li hu esponent tal-Blue Heroes u tal-istess establishment tal-Partit Nazzjonalista. F'kumment fuq kitba tal-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa, Leone Ganado indirizza lil Prim Ministru Robert Abela biex imur jieħu kafè qabel jitfgħu f'ċella l-ħabs u sejjaħ ukoll lill-Prim Ministru u lill-Partit Laburista bħala tradituri.